Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo stqar li mill-2013 li l-hawn, il-Gvern kontinwament dawar ħarstu fuq il-bżonnijiet tas-sistema edukattiva, tant li saret ħidma bla waqfien biex tkun introdotta edukazzjoni vasta u interessanti. Dan qalu f'intervist estensiva li tal il-Gazzetta kulħadd, fejn stqar li huwa t-tim tiegħu jemmnu li tfal żgħażagħ huma l-pjunieri tas-soċjetà futura ta' pajjiżna. Għal daqstant, żied jgħid li kien essenzjali li s-sistema edukattiva tkompli servi bħala sens li tal-progress ta' dan in-nazzjon. Il-Ministru Bartolo stqar li minn din is-sena skolastika l-ġdida se tiġi adottata sistema ta' assessjar kontinu u formattiv minn flok eżamijiet ta' nofs is-sena, filwaqt li se jitħallew l-eżamijiet tal-aħħar tas-sena fis-seħħ. Dan bilan li jola l-livell tal-edukazzjoni u t-tarif ikun miksu b'modi iżjed interessanti, iżjed mill-istruttura ta' eżamijiet li f'ċertu każijiet jista' jkun li ma tkunx is-sistema ideali għal ċertu studenti. Il-Ministru żied jgħid li dan kollu qed isir fid-dawl tal-fatt li wasal iż-żmien li l-istudenti ma jibqgħux jaslu fl-aħħar tas-sekondarja u jagħmlu bistelli għall-istudju sa ma jaslu sa low levels, iżda jkollhom ħidma akkumulata tul is-snin li fihom ikunu marru l-iskola li tirrifletti fuq ir-riżultati finali. Dan bilan li b'mod holistiku l-istudenti jkollhom l-opportunità li jgawdu l-ħajja ta' bilanċ bejn l-istudju u dak kollu li servi ta' mistrieħ bħall-isport u l-volontarjat. Meta mistoqsi dwar l-importanza ta' suġġetti vokazzjonali fl-iskejjel sekondarji, u stqar li dan hu pass importanti li l-Gvern diġà ħa azzjoni fuqu u se jkompli jisħaq fuqu biex ukompli jissaħħaħ. Il-Ministru Bartolo ddeskriva li LP fraħal ġdid bħala storja ta' suċċess li waslet biex dawk l-istudenti li ma nqabdux fix-xibka ta' edukazzjoni konvenzjonali, talmu dak li vera kien jinteressom u qed jirnexxilhom jibnu l-karriera tagħhom. U stqar li dan kien biss l-ewwel pass hekk kif tul is-snin li ġejjin. Permezz tal-inizjattiva My Journey se jsiru iżjed investimenti f'workshops u laboratorji differenti. L-intervista għamlet ukoll referenza għal miżuri li qed idaħħal il-Gvern li bihom qed jinkoraġġixxi iżjed studenti li jibqgħu jistudjaw minkejja li l-familji tagħhom ma jkunux jistgħu jerfgħu l-piz tal-ispejjeż li ġġib magħha l-iskola.